Il-Gvern qed jikser il-ħakma ta' dritt f'Malta. L-Oppożizzjoni ilha minn April flimkien mas-soċjetà ċivili twissil il-Gvern li jeħtieġ li l-metodi tal-ħatriet għall-Bank tal-Ġudikatura jiġi aġġornat għaż-żminijiet tal-lum u dan anke kif esprimiet il-fema tagħha l-Kummissjoni Venezja tal-Kunsill tal-Ewropa. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija fis-Sqarrija. Il-Qorti tal-Appell il-ġimgħa qalet li taraf li l-liġi ma hijiex statika u li mingħajr bidla fil-liġi statutorja dak li kien tajjeb u validu fl-modi mhux bil-forsi jibqa' tajjeb u validu illum. Fi kliem ieħor, il-fatt li mħalfin u maġistrati dejjem hekk inħattru fl-modi u ma kien hemm xejn ħażin li sar hekk, ma jfissirx bil-fors illum dan il-metodu ta' ħatra għadu sodisfaċenti. Adrian Delija saħaq li dan qiegħed jingħad partikolarment fid-dawl tal-osservazzjonijiet magħmula mill-Kummissjoni ta' Venezja. Dawn il-kliem maduda mad-deċiżjoni tal-Qorti tal-Appell li tiċħat l-appell tal-Avukat Ġenerali li għannom tal-Gvern ried li din il-kawża tinqatel u tindifen ifissru ħaġa waħda. L-Oppożizzjoni u s-soċjetà ċivili għandhom raġun jinsistu li l-Gvern qed jikser il-ħakma ta' dritt f'Malta. Adrian Delija saħaq li mhux sodisfatt iżda nkwetat ħafna li wasanna sawn tort is-supervja tal-Gvern li jrid jaħkem il-qrati wkoll. U għalhekk imperattiv li llum qabel għada il-Gvern jgħaddi sabiex flimkien mal-Oppożizzjoni jimplementa r-rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Venezja ħalli verament juri li teżisti s-saltna ta' dritt hawn Malta.